€500,000 fondi Ewropej kienu allokati għall-intrapriżi żaru medji li jaħdmu fil-qasam tal-arti u l-kultura. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg ħabbar din l-iskema meta kienet iżur il-ħanut tal-induratur Arter Vassallo fir-Rabat it-tlieta filgħodu. Vassallo li ilu jaħdem mill-ħanut tiegħu fir-Rabat għal madwar 10 snin ibbenefika minn madwar €5,000 mill-ewwel sejħa tal-programm Leader. Huwa uża dawn il-fondi biex ikun hemm iżjed għarfien fuq is-sena tal-induratura permezz ta' sit elettroniku, leaflets u promozzjoni. Importanti l-ewwel nett is-sena tal-induratura hija xi ħaġa li ilha ħafna. Apparti hekk, huwa tajjeb li jiżdied l-għarfien fuqha sabiex min jiġi warajna tkompli dejjem tinteretu. Dejjem tibqa' għaddejja. Is-Segretarju Parlamentari Borg spjega li dawn il-fondi huma importanti wkoll għal xogħol artiġjanat u kultura artistika f'żoni rurali fejn l-attività ekonomika ma tkunx kbira daqs dik tal-ibliet. Il-fatt li mhux biex nikkonservaw ix-xogħol li jkun hemm għaddej iżda anke jingħataw dik l-ispinta sabiex jinformaw lill-pubbliku mod partikolari anke turisti sabiex iżuru l-istabbilimenti tagħhom u anke allura joħolqu attività ekonomika. Il-programm Leader jalloka fondi li 3 gruppi ta' azzjoni lokali sabiex ifasslu strateġija ta' żvilupp fuq bażi reġjonali fil-Majstral ta' Malta, fix-Xlokk ta' Malta u f'Għawdex. Borg spjega wkoll kif il-programm se jkollu allokazzjoni ta' kważi €7 miljun mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali għal perjodu 2014-2020. Din iċ-ċifra tfisser żieda fuq l-istess allokazzjoni li kien hemm għal perjodu 2007-2013 li kienet ta' €4 miljun. It-tieni sejħa se tagħlaq fit-22 ta' Settembru u l-proġetti magħżula jridu jkunu mwettqa fi żmien 6 xhur.